Fl-1920 twaqfet għaqda tal-Malti li ma' żmien tat kontribut kbir fl-iżvilupp tal-Sinna. L-Akkademja tal-Malti. It-twaqif tagħha sar bis-sem ta' ġganti tal-lingwa bħal Giuseppe Muscat Zoppardi, Dunkarm Psajla u Nino Cremona u għadha attiva sal-lum. It-tim tagħna tkellem ma' Anne-Marie Schembri, l-ewwel presidenta tal-Akkademja, dwar din l-għaqda u ċ-ċentinarju tagħha. L-għan tal-Akkademja pratikament kienu tlieta ma jistgħu jingħaqdu tajjeb ħafna flimkien. Dak iż-żmien ma kienx jagħtaw alfabett u ortografija standard u dawn il-kittiba tal-Malti li kienu mferxin rridu li joħolqu alfabett u ortografija standard biex minn hemm imbagħad jibdew jiktbu iżjed u jxerdu l-letteratura Maltija fost il-poplu. Bażikament, l-Akkademja telqet blan li tferrex iktar il-lingwa u l-letteratura fost il-Maltin. Ta' minn ngħidu wkoll li fil-bidunet fl-1920 l-Akkademja ma kienx jisimha Akkademja tal-Malti, imma kien jisimha l-Għaqda Kittieba tal-Malti. Kien propju fl-1964 li l-Akkademja bidlet isimha minn Għaqda Kittieba tal-Malti ġiet l-Akkademja tal-Malti kif nafu llum. Illum l-Akkademja għalkemm mhijiex l-entità li tagħmel il-liġijiet jew ir-regoli fuq il-Malti għaliex dak jagħmilhom il-Kunsill Nazzjonali tal-Malti, hi taħdem mill-qrib ħafna mal-Kunsill Nazzjonali tal-Malti. Fil-fatt l-Akkademja għandha ir-rappreżentant tagħha fil-Kunsill Nazzjonali tal-Malti. Madankollu l-proġetti tal-Akkademja ikomplu fuq ħafna livelli. B'mod speċjali l-Akkademja għadha tippubblika r-rivista Il-Malti. Din ir-rivista bdiet mill-bidunet tal-Akkademja mill-1925 u għadha tiġi pubblikata llum. Bħalissa qegħdin nagħmlu nalternaw bejn il-ħarġa letterarja u l-ħarġa akademika u jkollna rispons mhux ħażin, kważi nfittex ħafna mill-membri tagħna biex jippubblikaw f'din ir-rivista. L-Akkademja tikkollabora ma' għaqdiet oħrajn fuq ħafna livelli u għal ħafna proġetti differenti biex insemmi xi wħud minnhom li għaddejjin bħalissa. Nista' nsemmi dak li qed taħdem miegħu mad-Dipartiment tal-Malti fl-Università fejn qegħdin nintervistaw kittieba tal-Malti ta' snin 60 dan biex il-qudiem ikunu wkoll aċċessibbli mill-istazzjon tal-Akkademja fuq il-YouTube. L-Akkademja qiegħda taħdem ukoll bħalissa fi proġett li kien fih ħsieb il-President ta' Malta fir-rigward tal-lingwa u l-letteratura Maltija u għadha taħdem ma' għaqdiet oħrajn bħal l-Għaqda tal-Malti tal-Università, l-Għaqda Qarrija tal-Provi, id-Dipartiment tal-Malti mill-Università u anke l-Kunsill Nazzjonali tal-Malti. Jiġifieri dawn l-għaqdiet qed inġabru kollha f'daqqa biex ikomplu b'dan il-ħsieb li għandu l-President fuq il-lingwa u l-letteratura Maltija. Il-pandemija ħabtet bleżat fis-sena ċentinarja tal-Akkademja u allura jista' jkun daqsxejn ħarbtet f'xi ftit mill-pjanijiet li kellna. Madankollu effukajna bħalissa fuq qatt ta' pubblikazzjonijiet. Bħalissa qegħdin naħdmu fuq żewġ pubblikazzjonijiet partikolari, għandna pubblikazzjoni speċjali letterarja li ġġor fiha l-idea ta' 100 biex niċċelebraw dawn il-100 sena u dan il-kunċett ta' 100 se joħroġ f'dawn il-kitbiet letterarji. U se niġbru wkoll l-istorja tal-Akkademja, il-ħidma tal-Akkademja matul is-snin fejn waslet l-Akkademja s'issa anki l-isfidi li qed taffaċċja l-Akkademja u l-Malti fil-futur. Allura dawn iż-żewġ pubblikazzjonijiet huma l-qalbna ħafna x'ħajimmarkaw din is-sena partikolari. Għandna wkoll kollaborazzjoni ma' Heritage Malta fejn qegħdin intellaw wirja dwar l-istorja tal-lingwa Maltija. Għalissa l-wirja se tkun online imma il-qoddim se tkun ukoll miftuħa għal pubbliku. L-iktar proġett ukoll li qed naħdmu fuq u wasal biex ikun lest huwa dak li qed jagħmel David Muscat bir-riċerka tiegħu fuq l-alfabet qadim Malti. Ġifieri bażikament fil-100 tal-Akkademja, meta l-Akkademja il-fundaturi tagħha telqu minn alfabet biex ngħidu hekk bl-idea li jistandardizzaw l-alfabet, illum isna ħaniċċelebraw dik il-mixja kollha u iktar minn hekk qabel dak l-alfabet standard. U hawnhekk l-Akkademja qed tagħmel dan il-proġett bis-saħħa ta' David Muscat li qiegħed jirriċerka dawn l-alfabetti
li qabel ma kinux aċċessibbli fuq il-kompjuter ġifri bħala fonts u issa qegħdin niddigitalizzawhom biex studenti u riċerkaturi li jkunu jixtiequ jużawhom ikunu jistgħu jiddownloadjawhom fuq il-kompjuter tagħhom u jkunu jistgħu jaħdmu bih minn hemmhekk. Fil-kċina Maltija għajla nsibu ikel aktar Malti mill-ħobża li tant aħna magħrufa liha? Fir-rokna li jmiss, se nagħtu ħarsa lejn il-vokabolarju marbut mas-sena tal-Furnara u l-ħobża Maltija. Ir-reġistru tal-ħobs, ġifieri terminoloġija marbuta mal-għamil tal-ħobs, huwa qadim ħafna, imur lura sa nisel tal-ilsim Malti f'Malta. Għax ġifieri meta nibdew naraw il-Maltin jitkellmu bil-Malti, daw diġà kienu jagħmlu l-ħobs, sewa anki 1000 sen ilu. Mela r-reġistru tal-ħobs huwa kollu jew kważi kollu qadim, semitiku ġifieri. Għalhekk huwa ta' uġieħ ta' qalb għalina nies tal-età tiegħi ngħidu aħna li jaraw li f'ġenerazzjoni waħda minn missier għall-liben qed jintilef ħafna mit-terminoloġija u mis-sens ta' storja li kellna dar. Għandikom eżempju ngħidu aħna jiena twilet f'dar illi minn barra ummi u missieri kien hemm ukoll in-nanna. Sewa li kienet għadha farfett, issa farfett hemm ħafna xogħol ġifieri u f'xi ħin kull jum forsi barra l-ħadd konna xi ħadd irid imur jixtri l-ħobs. U nanna kienet tħares lejha l-loġġ u tgħid għadu l-ħin għax bħalissa jkun għadu qed jaħbes. Jien ta' tifel sewa li twilet f'dak l-ambjent, rabbejt f'dak l-ambjent, kelli sens ta' xiġifieri, għadu qed jaħbes ġifieri għadu qiegħed jagħmel il-ħobża nejja fuq il-palun. U jdaħħalek il-ħobża waħda fuq il-qija tal-forn u meta il-esti ikun jibda jaħmi. Mela, fil-forn ikun hemmhekk jibda l-aġġien. L-aġġien għax qabel kollox kien jisibu kelma, sewa l-aġġien jaġen l-aġina billi jitfa' l-ilma fuq it-qiegħ u fuq il-ħmiera. Sewa jistenna l-magna biex taġen għax fi żmienha ma kienux jaġnu b'saqajhom jew bidejhom insomma meta l-aġina tkun maġuna sewwa. Ineħħi l-aġina minn ġol magnu jitfaħħa f'posti ieħor jgħidu l-mejjilla biex l-aġina tissewwa. Issa tissewwa ħafna drabi ma jafux x'inhi n-nies illum ma jafu l-kelma bl-Ingliż, jekk jafuha bl-Ingliż, jiġifieri mhix arkajka għadha valida. Ngħidu il-proofing tagħha. Mela l-aġina tissewwa, meta tissewwa jkun hemm ħaddiem ieħor jgħidulu l-kebbib li jaqbad biċċa minn din l-aġina u jkebbibha forma ta' kobba, ballun biex tiġi ħobża nejja. Jippostja dak il-ħobs nej fuq it-tilari wieħed fuq l-ieħor u meta jkun kebbeb l-aġina kollha jibda jaħbes. Jiġifieri jitfa' l-aġina nejja, il-ħobża nejja fuq il-palun u jdaħħalha waħda fuq il-qija tal-forn. Issa din kienet l-ikbar biċċa xogħol għaliex inti trid ikollok is-sena tkun taf kif tiksi il-qija tal-forn bil-ħobs u tbewwes waħda ma' oħra x'hekk hija l-kelma tbewwisa tmiss waħda mal-oħra minn żewġ naħat biss, jiġifieri u mingħajr ma taħli l-ispazju li hemm fuq il-qija, imma mingħajr ma taffex kollox flimkien biċċa xogħol kbira. Meta jlesti u jalaq il-biba tal-ħadid, il-ħobs nej jibda jinħema bistħana tan-nar li kont qabbad mill-ħatab. Mhux injam jgħidulek ħatab jgħidulu. Meta jinħema wara xi siegħa ħami, jiftaħ il-biba tal-forn, joħroġ kollox minn hemmhekk il-ħobs moħmi lest u n-nanna allura kien tista' tmur dak il-ħin u tixtri l-ħobs. Kien hemm żmien meta il-Maltin indunaw ukoll li l-Ingliżi kienu jħobbu jiklu jagħmlu sandwiches. U biex inkunu bħalhom għax aħna kulħadd fid-dinja jipprova jikkopja l min aqwa minnu. Ippruvaw il-Furnara jagħmlu wkoll ħobża għamla ta' kantun, speċi minflok ta' ballun, u ipprinċipjaw dawn il-kontenituri rettangolari. Meta ħarsu lejhom il-Maltin għax dak iż-żmien il-Malti kienu għadhom jaħsbu bil-Malti, kienu qalu kexxun, qisu dakux ħobża tal-kexxun. U kien jagħmel ukoll il-ħobża tal-kexxun, il-Furnar. Jiġifieri ara kemm kliem ngħidu aħna llum għadha teżisti ftit xi ħobs pjuttost ġdid qed jgħidulu bebbuxu. Ngħidu aħna hawn min jaf dil-kelma. Ma jimpurtax billi daħlet issa l-kelma baguette u ċabatta, speċi u panina, mela le, żvilupp. Imma tagħna jekk issa jkun ma ninsewx ngħidu aħna kien hemm kelma komuni qabel ukoll hija il-fettul. Pereżempju, fettul
hija ħobża fit-tul. Sewa mhux ma għadux fettura xi fit-tul, tiftel huwa verb li nsejnielu. Il-ftila tal-mużbiħ għalhekk jgħidu ftila xi hija miftula, mibruma. Meta tobrom xi ħaġa bejn subak jew bejn idejk, dak jiġi fettul, anki tgħidilha tal-fuħħar kien jaħdem bil-fettul ukoll illum jgħidulu rope, pereżempju. Fettul dak u meta jkollok ħobża ta' walija bħal ma għadek tara forsi dik tara għawdex saret komuni, ma dak kienet komuni u kon jgħidula fettul dik ukoll. Dan u kliem sabiħ sewa għaliex għandu inqeret. Inqeret il-Ford Malti. Issa inqeret it-terminoloġija wkoll. Illum ħafna nies għadhom jagħmlu jew jixtiequ jagħmlu l-ħobs id-dar. Sewa. Ta' ommi kellha kelma għal dik. Kienet pereżempju xi ħadd jgħid xtrajdaw il-kak, mux kak tal-asel, bittali ħanut. U ommi kienet tgħidulhom le jiena ma nixiex mill-ħwienet tad-djar, nixtriha waħda ħdejja tagħmilhom hi. Dak kienu mela kak tad-djar, sewa homemade jiġifieri, imma ommi ma kienx tgħidulhom tad-djar għax l-Ingliż jgħidu homemade, imma istintivament kienet issib il-kelma Maltija fil-sina. Għaliex aħna għandna nitilfuh dad-diskors kollu. Il-libreriji tal-iskejjel joffru kenn mill-ġenn u l-ġiri minn klassi għal oħra. Madwar din l-oażi jiltaqgħu ħafna dinijiet differenti mistoħbija bejn il-qxur tal-kotba. It-tim tagħna tkellem mal-librar Noel Tanti dwar is-sem tal-libreriji fl-edukazzjoni tat-tfal. L-rwol tal-librar fi skola bħal kull librerija oħra huwa l-istess jimxi mal-istess itos tal-istituzzjoni fejn tkun qiegħda l-librerija, ġifieri huwa primarjament wieħed edukattiv. Importanti li l-librerija tkun post li jilqek, li l-librar ukoll ikollu attitudni li ma timbuttakx u mill-bqija mbagħad jekk l-istudenti jħossuhom siguri u safe f'dak l-ambjent, jiġu biex jaqraw, biex jaħdmu, jistaqsu x'informazzjoni u relazzjoni mbagħad bażikament timxi waħedha minn hemmhekk. Hemm ħafna affarijiet li tista' torganizza ġo librerija, tista' torganizza minn kollox. Jien nieħu gost ħafna pereżempju li nistieden awturi jiġu jkellmu l-itfal fuq il-kotba tagħhom, fuq is-sena tal-kitba. U mbagħad għal jum il-ktieb pereżempju jkun hemm ħafna attivitajiet relatati mal-qari u kompetizzjonijiet. U nagħmel ħafna wkoll sezzjonijiet ta' storytelling kemm bil-Malti u kemm bl-Ingliż. Bħala sfida naħseb l-ikbar waħda hija li tħajjar li t-tfal jaqraw għaliex wara ċertu età jibdew isibu ħafna affarijiet oħra li jokkupalhom il-ħin liberu tagħhom u allura il-qari ma jibqax dik il-priorità li jkollu qabel. Waħda mill-ikbar sodisfazzjonijiet min-naħa l-oħra hija li mbagħad meta jiġu it-tfal infushom jirrikmandaw li xi kotba jew xi awturi huma stess li ma nkunx smajt bihom u li jkunu qraw ix-xogħlijiet tagħhom u tant jieħdu gost li jkunu jridu jiġu jaqsmuhom miegħi. Il-ktib fiżiku għadda minn proċess naqra stramp. Kien hemm ħafna li kienu qed jgħidu li ħajinqata' minħabba e-books u minħabba il-teknoloġija. Però dan l-aħħar snin innutajt li t-tfal qegħdin jerġgħu morru lura għal ktib fiżiku. Anki t-tfal li pereżempju jkunu fans kbar ta' xi awtur jew ikunu qed jistennew ktieb ħireġ ikunu ħerqanin għalih, jippreferu jordnawh minn fuq l-internet biex ikollhom kopja fiżika jew jistennew jiġi fil-ħwienet milli jiddownloadjawh. Ġifieri rajt dik il-qabża mill-ktib fiżiku għal ktib diġitali u serġajna morna lura għal ktib fiżiku. Kien hemm min qed jgħid li l-librerija ħajjiġu obsolit minħabba t-teknoloġija. Però huwa essenzjali li llum il-ġurnata jkollok internet u computers ġo librerija
Anki f'libreriji pubbliċi pereżempju dawn joffru aċċess għal nies li m'għandhomx computer li jew m'għandhomx internet u għalhekk ikunu qegħdin joffru dan is-servizz għal nies li jekk ma jkollhomx dan is-servizz fil-librerija ma jkollhom dan is-servizz imkien. U kif qed l-importanti mhuwiex il-ktieb innifsu essaċ għalkemm dak huwa importanti, imma li jkollok isu gateway għall-informazzjoni u li tkun kapaċi tevalwa dik l-informazzjoni. Għax issaw informazzjoni kemm trid, għaw informazzjoni żejda u importanti ħafna li tkun tista' tixtar bejn dak li huwa validu u dak li mhuwiex. Insibu bosta kitbiet satiriċi bil-sinna bħal kodba ta' Tuse Costa dwar kappillan partikolari u fil-Parlament ma jikbrux fjuri t'Oliver Friġġieri. Però post is-satira mhux biss fil-kodba, imma wkoll fuq it-televiżjoni. Tkellimna ma' Vince Fabri dwar Aħna jew maħniex, l-ewwel programm ta' satira bil-sinna. Aħna jew maħniex kien programm satiriku fuq televizjoni Maltija. L-idea tiegħu dana konna grupp ta' żgħażagħ aħna li dak iż-żmien konna involuti ħafna fit-teatru, konna noħolqu ħafna produzzjonijiet li konna nikdbuhom aħna stess. U dan il-grupp kien iddeċieda li jagħmel programm teatrali nistgħu ngħidu fuq it-televiżjoni. Dana dak iż-żmien kien żmien nofs snin 80 fejn kien hawn ħafna anki taqlib politiku, soċjali f'Malta u aħna ovvjament konna nirriflettu iż-żgħażagħ ta' dawk iż-żminijiet. Jiġifieri għalina it-teatru kien messaġġ ta' kif nixtiequ bidla fil-pajjiż, ta' kif nixtiequ li pajjiżna jkun aħjar, aħna bħala żgħażagħ ovvjament bl-entużjażmu tagħna biex jekk jista' jkun inbidlu dal-pajjiż. U ovvjament konna nużaw it-teatru u mbagħad it-televiżjoni biex inwasslu dak li konna nħossu aħna bħala żgħażagħ dak iż-żmien. Kien importanti għat-televiżjoni Maltija għax naħseb kien stil differenti ħafna minn dak li s-soltu kien jidher fuq it-televiżjoni. Dak iż-żmien kien id-drama dejjem kienet xi ħaġa li tinogħġob u kien hemm affarijiet bħal il-Madonna taċ-ċoqqa f'Baħar Wieħed li għadhom magħrufin sal-lum, imma l-istil tagħna kien kompletament differenti. L-ewwel nett ma kienx forma ta' storja, imma kienu speċi ta' sketches żgħar li kienu maqogħdin fi programm wieħed. Allura għal-bidu in-nies ħassuhom imħawdin għax inti mhux qed tara storja tkompli, imma qed tara numri ta' episodji wara xulxin li prattikalment kienet għandek grupp ta' nies li kienu għaddejjin f'karozzi tal-linja, dil-karozzi tal-linja jiġri xi inċident u f'daqqa waħda daw isibu ruħhom f'kamra, speċi in-nies ta' Grande Fratello llum. U f'din il-kamra ħafna twieqi u jaraw u jikkummentaw fuq is-soċjetà ta' madwarhom u kollha jitkellmu fuqhom infushom fl-istess ħin kun qed jitkellmu fuq il-Maltin ta' dak iż-żmien. Tippanikjawx! L-esperti jsostnu li f'sitwazzjonijiet bħal dawn l-ar ħaġa li wieħed jista' jagħmel u li jippanik. Il-televiżjoni żgur, il-televiżjoni. Tippanikjax. Plak, tuni plak. Għax se tibda telenovella? X'telenovella hija? Aħna jew maħniex? L-aħbarijiet. Jista' jġibuna fl-aħbarijiet. Almenu jgħidulna fejn qegħdin. Ixalu. L-istqarrija temptajt li l-pubbliku huwa mitlub jikkopera. Battle on the Aluminium Planet huwa l-isem ta' film li se jinġibed kollu kemmu f'Malta. L-istorja tal-film titratta dwar ġlied kbir li seħħ fuq pjaneta li tkun magħmula kollha kemmi mill-aluminium. Id-direttur tal-film qal li kien dar mal-Ewropa kollha iżda kien propju f'Malta li sab eżatt dak li jixtieq, peress li nofs il-Gżejjer Maltin huma mimlija b'kull forma ta' aluminium. Għall-ewwel 3 programmi ħawad daqsxejn in-nies inħabba l-istil tiegħu kif kien magħmul kien differenti ħafna, imma mbagħad ovvjament kien wieħed mill-aktar programmi popolari, in-nies kienu jibqgħu ġewwa l-ġimgħa filgħaxija biex jaraw dan il-programm. Il-kanzunetti kien ikanthom kulħadd li dak iż-żmien qed titkellmu 30 sena ilu, il-kanzunetti Maltin ma kinux xi ħaġa li tismagħha ta' kuljum, jiġifieri u li jkollok grupp ta' kanzunetti
kien hemm madwar 13 kanzunetta b'kollox li kienu saru popolari, kulħadd kien ikantom u dak iż-żmien fuq każett kienu ħarġu, kien kważi prattikalment xtratu kull dar Maltija, ġifieri kien ukoll naħseb xi ħaġa li għenet ukoll lill-lingwa Maltija li ħafna drabi kienu jgħidu laqqasija tajba l-kanzunetti dak iż-żmien, imma daw kienu saru popolari ħafna ukoll ovvjament, ġifieri l-scripts kollha kienu bil-Malti malkemm konna wkoll nitkellmu bl-espressjonijiet ta' dak iż-żmien, bl-idea ta' kien min jitkellem bl-Ingliż, ġifieri affarijiet li għadna nħossuhom illum ukoll 30 sena ilu konna nitkellmu fuqhom. Hekk għalinna dak l-espert l-ambjent favorit tiegħek, għaj kif tista' tgħix kuntent. Waħda mill-affarijiet li kienu innovattivi ħafna kienet il-kritika ovvjament diretta politika. Ġifieri dak iż-żmien ma kontx taħseb fuq it-televiżjoni li tagħmel tip ta' sketches li iddaħħaq bil-politika ukoll bir-reliġjon. Ġifieri dak kien l-ewwel żgur l-ewwel programm li tagħmel kanzunetta fuq il-Parlament jew fuq l-Onorevoli. Kienu affarijiet innovattivi ħafna għal dak iż-żmien, kważi kienu tabu. U aħna ksirna dat tabu u ksirna b'mod ħelu fis-sens kien satiriku, titħaq bih ġifieri u naħseb kienet arja friska wkoll li bdejna nħallsu anki lejn il-politika b'mod li tista' wkoll tiċċajta biha. Dwar ix-xandirit politiċi u r-rapport mill-Parlament nixtieq ngħidlu illi x-xandir ser jilqa' t-talba tiegħu u ser iżid iżjed sigħat għal xandirit bħal dawn. Lil dawk isemmija illi forsi ma toġobhomx l-idea u jippreferu xi film jew xi programm, nixtieq inserħilhom rashom u ngħidilhom illi kull fejn insibu ħin ser nibdew indefsulhom xi film lemm u lawn. Dan jista' jsir pereżempju waqt kull sospensjoni tal-Kamra. Jekk il-korrispondent Il-preistorja unika ta' pajjiżna bil-ħaġar ġigantesk li ħallewlna ċ-ċiviltajiet ta' qabilna ma setax ma tixelx l-immaġinazzjoni tal-kittiba tagħna. Fir-rokna li jmiss, se nagħtu ħarsa lejn arkeologi li taw għal kitba kreattiva u lejn kitba kreattiva li tistħarreġ li modi misterjuż ta' pajjiżna. Kemm l-arkeoloġija preistorika ta' pajjiżna kif ukoll il-sinna huma żewġ punti ta' referenza importanti ħafna fit-tiswir tal-identità tagħna, fit-tiswir tal-identità lokali. U għal dazzant huwa importanti ħafna li aħna bħala kritiċi nagħtu ħarsa kritika lejn il-kitbiet bil-Malti u kif il-kittiba Maltin inqedew bil-wirt preistoriku tagħna sabiex joħolqu stejjer u poeżiji marbuta mal-arkeoloġija ta' pajjiżna. Fost l-arkeologi bikrin kien hemm uħud li kienu wkoll kittieba. Fost dawn insibu l-Patri Manuel Magri li kien wieħed mill-ewwel membri tal-Kumitat tal-Mużew tal-Arkeoloġija illi meta dan beda u kien rispettat ħafna u kien ukoll tant li kien fdat b'wieħed mill-iktar skavi importanti fil-Gżejjer Maltin, dak tal-ipoġew ta' Ħalsaflieni. Però apparti hekk, Dun Manuel Magri kien ġabar ukoll numru ta' ħrejjef u materjali ieħor folkloristiku mill-Gżejjer Maltin u mhux ġabarhom biss imma anke kitibhom. U permezz ta' hekk għandna numru ta' ħrejjef illi l-probabilità kienet li kieku kien jintilfu, li kieku ma kienx għalih. Kien wieħed mill-ewwel studji etnografiċi ta' dan it-tip illi saru fil-Gżejjer Maltin. Kien hemm ukoll Sir Temmi Żammit li kien direttur tal-mużewijiet, kien personaġġ importanti ħafna fl-arkeoloġija Maltija il għaliex minn barra l-iskava ħafna mis-siti arkeoloġiċi fil-Gżejjer Maltin, mħabba li kien tabib mediku, beda jiddaħħal bil-mod il-metodu xjentifiku fl-arkeoloġija Maltija. Però barra minn dan, Temmi Żammit kien ukoll kittieb u pubblika sensiela ta' novelli qosra fil-kodba tiegħu. Temmi Żammit kien ukoll iżomm djarji tal-iskaf u f'dawn id-djarji wkoll kien jieħu notamenti interessanti anke dwar il-ħajja Maltija mill-aspett ta' kemm kienu jitħallsu pereżempju il-pagi tan-nies li kienu jgħinuh fl-iskavi arkeoloġiċi. Allura għandna informazzjoni wkoll interessanti minn dak l-aspett u ġieli kien jiġbor ukoll xi informazzjoni mingħand in-nies li kien jiltaqa' magħhom waqt l-iskavi. Fost oħrajn insibu diversi poeti li kitbu li jispiraw ruħhom mill-arkeoloġija ta' Malta. Fost oħrajn insibu lil Duncan, il-poeta nazzjonali, li
kiteb poeżiji bħal il-Mużbieħ tal-Mużew jew fil-mużew u kiteb ukoll poeżiji li huma ispirati mnebħa mill-katakombi u l-professur Anthony Bonanno infatti għamel taħdita fuq l-element tal-arkeoloġija fil-poeżiji ta' Dunkarm. Dunkarm ma kienx l-uniku poeta li tnebbaħ mill-arkeoloġija ta' pajjiżna, infatti għandna kittiba oħra bħal George Pisani li f'poeżija partikolari jistħajjel sagrifiċċju uman fil-ġgantija ta' Għawdex. Tajjeb ngħidu li m'hemmx evidenza ta' sagrifiċċji umani fit-tempji tagħna, imma hawnhekk qegħdin naraw il-libertà kreattiva tal-kittieba li jinqdew b'dak li insibu madwarna sabiex joħolqu dinja immaġinattiva għalihom. Minn barra l-kittieba romantiċi għandna wkoll kittieba kontemporanji li jitnebħu mill-arkeoloġija ta' pajjiżna bħal Norbert Buġeja pereżempju li għandu poeżija jisimha Imnajdra Blues, kif ukoll Marlene Saliba li għandha antoloġija sħiħa li hija mnebħa mill-arkeoloġija ta' pajjiżna li jisimha Ix-xbijat tal-Antenati. Insibu wkoll bosta romanzi u xogħlijiet oħra ta' proża li jitnebħu mill-arkeoloġija tagħna. Fost l-oħrajn għandna Imħabba u Mibeda ta' Giuseppe Bonici illi jistħajjel din il-ġrajja ta' żmien il-Feniċi kif jiddiskrivija huwa stess kif isseħħ fost l-oħrajn f'postijiet bħal tas-Silġ. Għandna wkoll kittiba bħal Kilin illi f'rumanz bħal Tinsiex Publius Tinsiex jistħajjel lil Malta fi żmien ir-Rumani u jibni ġrajja madwar dak kollu li kien iseħħ fi żmien ir-Rumani. Barra minn hekk għandna wkoll kittiba li jinqdew bil-wirt arkeoloġiku tagħna sabiex jistħajlu iktar, sabiex ikunu iktar immaġinattivi u jibnu dinjiet ta' fantażija madwar dan il-wirt. Pereżempju, John Bonello fit-triloġija tal-Allat jistħajjel li t-tempji bħal Imnajdra u Ħaġar Qim imma wkoll tempji oħra li huma inqas magħrufa bħal tal-Qadi iservu bħala portals għal dinjiet oħra l-univers parallel għal tagħna. Kittib ieħor li jinqeda bil-wirt arkeoloġiku tagħna huwa Kilin illi fir-rumanz L-Afrit jagħti ħarsa lejn riti sataniċi illi kienu jittellaw fi żmien il-kavallieri ġewwa Ħaġar Qim. Naħseb illi bħala pajjiż għandna nirrikonoxxu iktar is-sem tal-arkeoloġija fil-letteratura tagħna u nħarsu iktar b'mod kritiku lejn dan il-qasam minħabba li huwa qasam illi lilna tagħna identità bħalma tatna wara kollox il-lingwa Maltija. Il-Sinna jixtieq jirringrazzja lill-Kunsill Nazzjonali tal-Ilsien Malti, lid-Dipartiment tal-Malti fil-Fakultà tal-Arti l-Università, lill-Ministeru għall-Edukazzjoni u x-Xogħol u lill-Aġenzija Nazzjonali tal-Litteriżmu.